Wara 32 kundanna dwar is-sitwazzjoni fil-ħabs, huwa ċar li l-Ministru Byron Camilleri mhux se jġor ebda responsabilità. Roberta Bela maħa ebda azzjoni fil-waqt li l-Gvern ser jagħtuh ir-rwol ġdid. Dan kollu ħareġ wara li ġiet ippubblikata l-inkjesta li saret dwar l-operat tal-ħabs. Inkjesta li ntalbet fis-sajf wara l-istraġi fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li waslet biex 14 il-priġunier tilfu ħajjithom. Issa wara li l-Gvern kien issospenda lilu nnifsu minn direttur tal-ħabs, il-Ministru Byron Camilleri qed jgħid li l-Kurunell Dalli ser ikun qed jokkupa rwol ġdid li baqa' ma qalx x'inhu, għalkemm il-Ministru kellu biss kliem ta' tifħir għal l-Gvern. Madankollu joħroġ biċ-ċar ukoll minn dawn ir-rapporti x-xogħol kbir li sar minn l-Gvern f'dan l-aħħar snin. Il-fatt li llum hemm ordni, il-fatt li llum nistgħu nibnu fuq dan u allura qed naraw kif il-pajjiż ikompli juża talenti ta' l-Gvern skont il-kapaċitajiet illi hu għandu anke fir-rwol ieħor. L-inkjesta li ġiet appuntata mill-Gvern stess ta' 32 ċanfira lill-Gvern ta' Roberta Bela brabta ma' tmexxija tal-ħabs. Din l-inkjesta investigat is-saħħa mentali tal-priġunieri, is-sistemi mediċi, il-proċess ta' rilax mill-Forensic Unit, ir-riabilitazzjoni u l-prevenzjoni kontra s-suwiċidju. Kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija insista li wara li ħarġu dawn il-fatti Roberta Bela għandu immedjatament ineħħi lil Byron Camilleri. Intant, waqt li kienet jindirizza l-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Byron Camilleri għamel ukoll referenza għal rapport riċenti ippubblikat mill-Awditur Ġenerali. Rapport li konferma kif fil-ħabs hemm problemi ovvji, partikolarment fir-rigward ta' sigurtà, iġene u l-privatezza. Iżda l-Ministru għażel li injora dawn il-punti kif injora wkoll id-domandi kollha li saru minn Net News. Intant, Byron Camilleri konferma li Robert Brinkaw ser ikun qed jieħu b'mod permanenti tmexxija tal-faċilità korrettiva ta' Kordin.